F'diskors fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela elenka l-ħidma ewlenija ta' Gvern Laburista mmexxi minnu. Dwar il-pandemija l-Prim Ministru qal li waħda mid-deċiżjonijiet ewlenin kienet dwar l-ekonomija u l-impjiegi e kif kien hemm prospetti li fost oħrajn f'pajjiżna kienu se jintilfu 50,000 impjieg. F'Ġunju, bil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika xrajna li l-qatt reġa' beda nieżel ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa u llum fejn qegħdin. Inqas qatt milli kellna f'Marzu li għadda. Dak is-suċċess li għamilna. Dan flimkien ma' deċiżjonijiet kruċjali ta' kuljum mill-lat ta' saħħa biex tiġi salvagwardja tal-ħajja ta' ċittadini Maltin u Għawċin. Lilin mill-pandemija, Dr. Abela rrimarka wkoll kif il-programm ta' ħidma tal-Gvern xorta baqa' għaddej. Aċċenna fost oħrajn għall iffirmar ta' ftehimiet kollettivi ġodda għal membri tal-Forzi Armati ta' Malta u l-Protezzjoni Ċivili. Dam differenza l-oppożizzjoni li tal-li proteġew lil pajjiżna pruvaw jitfgħu lis-soldati tal-Patrol Boat P-52 u morhom il-ħabs. Ħaddieħor fil-bidu fl-eqqel tal-pandemija għamel kwerela firmata minn dak li llum huwa deputat parlamentari u minn deputat parlamentari ieħor tal-Partit Nazzjonalista fejn ipprova jixħathom il-ħabs. U tafu għaliex? Tafu għaliex? Fakkarkom għaliex? Għax tajjeb li ma ninsewx, għaliex jipproteġew il-pajjiżhom. Għaliex kienu huma frontliners li laqgħu għall-problema tal-immigrazzjoni. Dwar l-immigrazzjoni il-Prim Ministru spjega kif fl-aħħar sena Malta kellha l-inqas waslit immigranti regolari grazzi wkoll għal ħidma ta' rilokazzjoni li wettaq il-Gvern fl-aħħar sena. Il-Prim Ministru Abela messu wkoll mas-suġġett tal-vaċċin u l-negozjar tal-Baġit Ewropew għas-7 snin li ġejjin u kif il-Gvern qatt ma sab l-ispalla tal-Oppożizzjoni dwar dan. Minkejja dan Dr. Abela qal li dan qatt ma kien il-Gvern tal-iskużi. Tan m'għandek suċċess ekonomiku, inqas l-Ewropa se tallokalek fondi. Għadna aħna maħniex lesti li naċċettaw dan. U bnejna argument wara argument u wara argument. U mhux biss ġibna daqskemm ġabu fl-2012, imma ġibna aktar mid-doppju. Aktar mid-doppju. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif fl-aħħar sena Gvern Laburista daħħal ħemel ta' riformi biex itejbu s-salta ta' dritt f'pajjiżna u governanza tajba fosthom fil-qasam tal-ġudikatura u l-Kort tal-Pulizija. Filwaqt li elenka l-ħemel ta' bidliet li wettaq Gvern Laburista fl-aħħar sena spjega kif ingħata wkoll importanza lil futur ta' pajjiżna. Dwar dan il-Prim Ministru qal li fl-aħħar sena ġew approvati 190 proġett b'investiment ta' 140 miljun euro. Tafu kemm ħajoħolqu impjiegi ġodda? 1900. L-investiment 140 miljun euro. U għalhekk li nħares il-qudiem b'ottimizmu, pożittività, iżda billi nkun realistiku. Għax naf x'għamilna u naf x'għandna lest għal meta noħorġu mill-pandemija.